Infrastructure Malta u l-Ministeru għat-Trasport, Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi nidew l-inizjattiva via l-kulħadd li wara xhur ta' laqgħat u konsultazzjonijiet, il-kunsilli se jkunu jistgħu japplikaw għal proġetti li jinċentivaw b'mod varji ta' trasport fil-lokalitajiet rispettivi fejn it-toroq ukoll jagħtu iżjed priorità lin-nies. Il-Ministru responsabbli Chris Bonnet qal kif issa wara li ilhom anke jisimgħu l-idejat għal dawn l-aħħar xhur ser jibda jsir it-twettiq ta' dak li hemm bżonn li jsir. Dan se jwassal ukoll għal-qalba meħtieġ anke f'rapportat tal-Aġenzija Infrastructure Malta minn waħda ta' proġetti tat-toroq għal waħda bi proġetti anke ambjentali li wkoll punt ta' tluq biex in-nies tibda tidla tgħix mod ieħor fil-lokalità. Naħseb hija inizjattiva interessanti għax irid ikun hemm ħafna ħsieb warajha qabel ma tipproponi proġett għax l-iktar ħaġa faċli s'issa tagħmel tajtar għandi triq, ħanti jak isja tarma, kan irranġa l-bankini u tlaqna. Dili daqsxejn iktar ħsieb u m'għandix dubju illi meetings, mill-laqat, mid-diskussjonijiet li kolli kemm mal-Kunsilli Lokali kif ukoll mal-NGOs, nemmen li ħajoħorġu 4 dejat interessanti fuq dan il-proġett. You're looking forward ħafna biex nara it-twettiq tagħhom jibda jsir. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul qal li din l-inizjattiva fejn se jkunu investiti 10 miljun euro importanti ħafna għax se ġġib flimkien lill-kunsilli u numru ta' qdiet volontarji fil-komunitajiet tagħna jew għaqdiet ambjentali. Sostna li jridu li jikkollaboraw flimkien biex jagħtu lill-Aġenzija Governattiva proposti ta' xi jridu jaraw fit-toroq ewlenin jew sekondarji. Irridu li jkollna toroq għan-nies li jipprioritizzaw lin-nies aktar mill-vetturi. Irridu li naraw li jkollna toroq li jagħtu l-possibilità lil min irid jimxi fl-irħula tagħna l min juża ir-rota jkun jista' jagħmel dan bis-sigurtà kollha u b'mod effikaċi. Ellul qal kif dan kollu qed isir biex fl-aħħar mill-aħħar tissaħħaħ il-komunità kollha flimkien ma' libdiet u l-irħula. Semma kif huwa għalhekk importanti li l-infrastruttura tkun imsaħħa u jinħoloq bilanċ bejn il-bżonnijiet kemm kummerċjali u anke tar-residenzi biex fl-aħħar mill-aħħar jixprunaw u jinċentivaw kwalità ta' ħajja aħjar f'kull min jgħix u jaħdem f'pajjiżna, kif ukoll pjazza soqalba tal-lokalità aktar sigura u bi spazji mimlijin aktar nies milli bil-karozzi. Għalhekk issa ftaħna l-applikazzjonijiet sabiex fis-sitt ġimgħat li ġejjin inkunu qegħdin nirċievu u naraw dawn l-applikazzjonijiet ħalli ntilqu mbagħad bi proċess mhux biss ta' konsultazzjoni man-nies imma proċess importanti ta' twettiq ta' implementazzjoni ta' dawn it-toroq fl-irħula fil-bliet tagħna.